Il-Kunsilli Lokali tal-Furjana ta' Taxbiex tal-Tarxien u tal-Pjetà li huma meqjusa bħala urbani se jgawdu bejniethom minn fond ta' madwar 300,000 euro sabiex isaħħu s-servizzi tagħhom għar-residenti. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet fi Ġnien Largotti fejn ġie spjegat li dawn huma parti minn proġett ta' 1,200,000 euro għall-Kunsilli Lokali mill-fondi Norveġiżi. Il-Ministru għall-Gvern Lokali José Herrera spjega kif dawn il-fondi huma mmirati wkoll għal qasam soċjali fl-Irħula. L-iskop wara dawn il-funds, dawn il-grants, huma soċjali. Amma għandek funds li jista' jkunu ambjentali, għandhom funds li jista' jkunu kulturali, dawn huma soċjali. Allora, l-aktar li jibbenefikaw minnhom huma dawk il-kunsilli li huma urbani u dawk li huma l-aktar vulnerabbli. Il-Kunsill Lokali tal-Furjana se jibni ċentru għall-anzjani u l-Kunsill Lokali ta' Ħar-Tarxien se jibni ċentru ta' Reach Out li ser ikun qed isservi sabiex jingħata tagħlim dwar l-artiġjanat, korsijiet tal-informatika, korsijiet akademiċi kif ukoll eżerċizzji fiżiċi. Min-naħa l-oħra l-Kunsill Lokali tal-Pjetà se jiżviluppa ċentru tal-komunità sabiex tissaħħaħ l-inklużjoni soċjali. Filwaqt li l-Kunsill Lokali ta' Taxbiex se jpoġġi smart bins mal-promenad, il-fondi se jkopru 58% ta' kull proġett. Il-Segretarju Parlamentari għal-Fondi Ewropej Stefan Zrinzozzo Pardi saħaq fuq l-importanza ta' proġetti simili kif minnhom mhux biss se jgawdu l-kunsilli iżda wkoll ir-residenti waqdiet f'dawn l-irħula. Dan huwa mezz ieħor kif inkomplu nagħmlu investiment bris in-nies biss it-titjib tal-kwalità tal-ħajja tan-nies u verament inkomplu nikkonfermaw kemm dan huwa gvern għan-nies.